L-aram tar-ramel, fenomenu naturali li ħafna eżempju tiegħu madwar il-Gżejjer Maltin spiċċaw intilfu maż-żmien. Matul l-aħħar snin l-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA wettqet diversi azzjonijiet ta' konservazzjoni fejn fl-aħħar 3 snin identifikatu waqfet il-quħ madwar 3 żoni, l-aktar waħda riċenti fl-Adira. Iltqajna mal-uffiċjal tal-ERA Etilbert Duka biswid dan l-aram tar-ramel fejn għadhom qed jitwaħħlu t-tabelli biex in-nies ma taffiċ fuqu. Dan huwa l-ewwel pass. Ħankunu qed inneħħu ċertu pjanti li avolja huma Maltin xorta ma mhumiex ta' posta jiġifieri aw pereżempju xi malva hemm dik mhux ta' posta u hekk jinneħħuha ikun hemm aktar affarijiet tipiċi ta' sendju jieħdu posta u mbagħad ħankun qed indaħħlu wkoll ċertu speċi tal-aram tar-ramel li inqerdu minn das-sit. Spjega li pjanta tipika fl-aram tar-ramel hija l-pankrazju li bħalissa ftit hemm minnha fl-Adira. Madankollu hemm preżenza tajba ta' xewk isfar u hawn ukoll individwu tal-ħaxixa tal-irmiet xewwikija. Is-Sur Duka qal li l-aram tar-ramel irid jiġi konservata li inaqqas l-erożjoni kif ukoll minħabba li fih jgħixu pjanti u insetti uniċi. Jiġifieri daw il-ftit irqajjat li għandna f'Malta mdawrin bil-ħabel pratikament ikun hemm il-popolazzjoni kollha ta' dawk l-ispeċi partikolari u f'Malta għandna tal-inqas 16 li ssibhom hemmhekk biss. Jiġifieri jekk aħna neqerdu dawn l-aram tar-ramel ħankun qed nitilfu l-biodiversità. U ovvjament mhux pjanti biss issib imma anke ċertu insetti bħal grillu tar-ramel li wkoll pjuttost rari fl-Gżejjer tal-Maltin. Qal li l-ERA hija impenjata li tkompli tikkonserva l-aram tar-ramel u diġà kien hemm titjib sostanzjali f'xi siti. Is-sena l-oħra biss ħawilna tal-inqas 1000 qasrija. U qed naraw differenza u xi wħud minnhom pereżempju taramna tal-mixquqa actually irdupjaw is-sendjum li kien hemm hemmhekk, ovvjament minħabba x-xogħol li qed isir. Is-Sur Duka fisser kif l-ikbar eżempju tal-aram tar-ramel jinsab fir-Ramla l-Ħamra f'Għawdex, waqt li eżempji oħra jinsabu fir-Ramla ta' Santa Marija f'Kemuna, 2 fl-Adira, fir-Ramla tal-Mixquqa, ir-Ramla tat-Torri fl-Armir, f'Armir Bej, f'Little Armir, fir-Ramla tal-Qortin u fil-Ġnejna.